Mela, l-ewwel ħaġa, smajna fuq dan l-arranġament dan il-laqgħat li kien hawnhekk, però naħseb illi qasna naqra mid-dettall ta' eżattament din il-kollaborazzjoni f'liema qisma se tkun forsi tista' tgħinha. Jiena irrid inħalli l-international organizations li diġà identifikaw l-areas ta' support konkret li jistgħu jagħtu lil-Malta biex jgħadduha lill-gvern u mhux jiena nidħol jiena sempliċiment offrejt dik il-platform biex ġibt l-stakeholders kollha flimkien. Autorità governativi, il-soċjetà ċivili u anka l-Knisja, flimkien magħhom. Hawn inkwiet fuq il-fatt li l-numru ta' migranti dis-sena jista' jkun sostanzjali. Kif naħseb stajtu smajtu wkoll il-rappreżentant tal-UNHCR f'Malta, il-Mister Hoistetter, u stess qal li waħda mill-affarijiet li ġew diskussi kien propju l-eventwalità ta' kriżi. Aħna nafu li fiffixxu li għaddew diġà resqu max-xatta l-Italja madwar 25,000 immigrant. Aħna qegħdin fl-istess baħar tal-Italja, ġifieri jista' jkun hemm dik l-eventwalità. Imma qal ukoll UNHCR li huma diġà din l-eventwalità jkunu lestini anka jgħinu lill-Malta b'mod konkret anka billi jiddeplojjaw faċilitajiet eċetera. L-aħħar ħaġa fuq Ruma, la darba kien l-uffiċċju tiegħek li ħareġ b'din l-inizjattiva ta' dawn il-laqgħat, ġara biżvista saru fl-istess żmien mal-kanalizzazzjoni? Id-deċiżjoni li did-delegazzjoni mill UNHCR u l-IOM jiġu Malta propju nhar il-ħadd li għadda kienet deċiżjoni tal-head offices tagħhom ġewwa Ġenevra. Ġifieri bl-ebda mod il-Presidenza ma kellha determinazzjoni fuq id-dati li jiġu ħalli jkunu jistgħu jagħmlu dan ix-xogħol li jagħmlu.